San Patrizju jista' jispiċċa l-qorti. Din il-festa li issa daħlet sew fil-kalendarju Malti fejn dak li jkun jiltaqal żewġ pinet birra iktar mis-soltu waslet għal konflitt bejn il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan u negozji fl-istess lokalità. Sansitra anke dipartiment tal-Gvern Lokali wissal il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan li qed jikser il-liġi bil-mod kif ħareġ il-konċessjoni lill-kumpanija biex tarma fit-triq bi prominenza fi 17 ta' Marzu. It-tmexxija tal-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan li sindku għandu lil Guido Dalli ħarġet permessi lil Massive Promotions, kumpanija li ġieli tintuża mill-Partit Nazzjonalista. Fil-bajja ta' Spinola ngħatat permess għal daqq ta' mużika u bejħ ta' xorb minkejja li din il-kumpanija m'għandix ħanut fl-Akwati. Deċiżjoni deskritta bħala abbużiva. Filip Fenek mill-GRTU jgħid li d-deċiżjoni ta' Sindku Dalli hija waħda inġusta man negozjanti ta' San Ġiljan li jħallsu liċenzja u l-ispejjeż neċessarji. Hemm fil-fatt hawnhekk qegħdin nitkellmu jekk se jsir avveniment ieħor u aħna għandna x'nifhmu li jridu jgħalqu parti mit-triq. Jikkreaw bars oħrajn. Jikkreaw faċilitajiet oħrajn, inti hemmhekk x'qed tagħmel qed tisraq litteralment in-negozju minn dawk il-postijiet li huma qegħdin hemm stabbiliti. Tkellimna wkoll ma' sidin ta' negozji f'San Ġiljan illi qalu kif il-Kunsill ma missux defeż dembu f'jum fejn jistgħu jaqilgħu lira żejda wara sena iħallsu liċenzji u spejjeż li kull negozju jkollu jħallas. Dak huwa żvantaġġ kbir għalina għax aħna nagħmlu l-ispejjeż kollha ħallsu l-liċenzji s-sena kollha. Fimt u mbagħad tiġi inti b'mejda u tarma qoddimi ma ħsibx li huwa veru. Il-business tagħna taffettwah xi ftit jew wisq u jiggwadanjaw l-oħrajn li jiġu madwarna. Aħna ma tlabniex għal xi mużika qawwija u hekk hemmhekk inħossu li ħlunna qisu bil-Malti dinha xi ħaġa li dejjem organizzajni aħna deħlin l-outsiders għaliha u jiena smajt dawn ħajamlu xi tina tal-VIPs. Ma nafx. Jiena nħoss li l-Kunsill għadu l-qasbis kontattjana tajjeb lilna. Is-sidin tan-negozji permezz tal-avukat tagħhom għaddejjem b'komunikazzjoni mal-Kunsill Lokali biex ġimagħtejn il-bogħod minn din il-festa, is-Sindku Nazzjonalista ta' San Ġiljan jibdel il-pożizzjoni tiegħu. U jekk dan ma jiġrix, in-negozjanti huma determinati li jieħdu l-każ il-qorti.